Malta appellat lill-Kummissjoni Ewropea biex tiżgura s-sigurtà tal-provvista tal-enerġija għal kulħadd fl-Ewropa. Dan l-appell għamlitu il-Ministru tal-Enerġija Miriam Dalli waqt laqgħa urġenti tal-Ministri tal-Enerġija tal-Unjoni Ewropea li ltaqgħu fi Brussell it-tnejn. Il-Ministru Miriam Dalli sostniet li s-sigurtà tal-enerġija għandha importanza b'mod partikolari fil-każ ta' gżejjer li mhumiex magħquda mal-grilja tal-Enerġija Ewropea. Hija saħqet ukoll li f'każijiet fejn ikun hemm periklu għal provvista tal-enerġija għandu jkun hemm solidarjetà mingħajr ebda distinzjoni. Il-Ministru Dalli qalet li Malta tappoġġja azzjoni kkoordinata f'dawn iċ-ċirkustanzi partikolari u saħqet fuq l-importanza li jiżdiedu l-investimenti fl-enerġija rinnovabbli. Ħeġġet bil-qawwa lill-Kummissjoni Ewropea biex tgħaddi il-fondi għat-teknoloġija rinnovabbli lil hinn mill-kosta, partikolarment fil-Mediterran. Qalet ukoll li din l-industrija għandha tkun lesta għall-idroġenu. Il-Ministru Miriam Dalli qalet li fid-dawl tas-sitwazzjoni internazzjonali issa aktar minn qatt qabel u importanti li l-Istati membri ikunu magħquda mal-Grilja Ewropea tal-Enerġija, inkluż għall-gass u eventwalment għall-idroġenu. Hija ġibdet l-attenzjoni għal fatt li l-isfidi tal-enerġija f'pajjiżna huma akbar minħabba li Malta hija gżira u qalet li tfixkil fis-suq tal-enerġija qed jaffettwa l-ispejjeż tal-merkanzija li jwassal għal prezzijiet ogħla. Il-Ministru Dalli spjegat kif il-kwistjoni tiggrava n-nuqqas ta' għażla ta' modi differenti ta' trasport għan-negozji Maltin minħabba li l-materja prima kollha trid tiġi importata.